ħora ġewwa River of Love Christian Fellowship Malta. Lejla, bil-grazzja tal-Mulej, ħajtkellem il-Mulej minn fom wieħed mill-qaddejja tiegħu li huma ministri ordnati taħt il-Ministeru Nations for Christ Ministries International River of Love Christian Fellowship Malta. Il-Ministru Reverendum Diaknu Dwayne Dalli. Yeah! Da fija batri. Halleluja! Il-messaġġ tal-lum jismu is-sinifikanza fl-insinifikanza. Dil-kelma hija biċċa xogħol biex tajda, ħsibha biex tajxa. L-insinifikanza fl-insinifikanza. Grazzi Ġesu. U basikament, dal-messaġġ ħajorik li Ġesu dejjem kapaċi jġib sinifikanza fejn inti taħseb li inti insinifikanti. Jew fejn tara nuqqas, jew fejn insinifikanza. Mela, ejja nibdew b'talba. Steve tiena naqra fuq il-monitor sa nisma'. Aziz Ġesu. Grazzi Ġesu. Kollox fidejk Mulej. Inħobbuk minn qalbna Ġesu. Nirringrazzjak ta' dak li ħatamel il-lejla Mulej. Tal-ħelsien Mulej tal-fejqan. Tal-perspettivi li ħatibdel Ġesu. Ħudna fejn tridna mmorru Spiritu Santu l-lejla. Amen. Amen. Mela, ejja nibdew b'mossa profetika. Ħatkun naqawierdi, okay? Ħanittestjaw naqlu milta. Mela, inża żarbuna. Ħanajdlek, moħħok ħajaħseb għand il-kalzetta mtaqba. Kulħadd għandu minnhom ifisser li għandek dufrejn. Jekk għandek ma jimpurtax jekk għandek il-kalzetta mtaqba, okay? Jiena kunt ħanilbisha mtaqba ma mhux wert noqos komdu biex indaħħaq in-nies. Allura lbist waħda imċabsa bil-bleach. Mela, ħares. Ħares li jizzarbuna, u għajd li xtara fil-qiegħ tagħha. Li jizzarbuna tiegħek titħares, xtara fil-qiegħ tagħha. X'inti tara? X'inti tara? X'inti tara? Qed tara qasqus furkwetta fidu? Xitan? U ħanajdlek għajdlu hekk kara. Ħares lej, jiena l-fisċi affarijiet oħra barra x-xitan kif tista' tara. U għajdlu xitan! Ma jmissek xamilta. Għajdlu xitan! Ma jmissek xamilta. Sar qudiem tkun taf x'qed ngħid. Ma jmissek xamilta. Ħatpatti bil-qares tal-li għamilta. Faw f'postu. Suletta. Għal-min għadu maqrax fil-Bibja, il-Bibja tajt li l-Alla tal-paċi ipoġġi li x-xitan taħt saqajk. Mela. Bilħaq l-stopwatch. Min issa jibda jgħod. L-iskola tal-ħajja tal-mek xi ħaġa l-ħin kollu. U iktar kemm jgħaddi żmien il-ħajja bis-sitwazzjoni ta' faċċja tipprova darba wara l-oħra ittik prova li inti insinifikanti. U l-insinifikanza hija kif timxi d-dinja. Għax biex iżżomm bniedem ribellu spostu, bil-fors titiżommu insinifikanti. Għax l-insinifikanza iżommok dipendenti. U matul ħajtek kollha tgħaddi ħaġa wara l-oħra. U dawn l-affarijiet li taffaċċja dejjem qed jgħidulek int mhux tajjeb biżżejjed, inti ma ħaqqekx, inti mandra, inti ħmieġ, għaliex int,
kif ma tistix, you don't measure up. Issa, il-Bibli nafu xtajdu f'Efesin 4 li hemm qies u l-istatura ta' Kristu, hemm qies, u xogħol dak li nsejħulu fivefold ministry huwa li jgħinek biex tilħu. Però madur il-ħajja anka l-eżes nies f'ħajtek li xogħolhom huwa li joħorġu l-aħjar minnek anke jekk biżball. L-ispiżjar ma jistax jitik minn dak li m'għandux. Waqt li jħobbuk, l-inċertezzi u l-insigurtajiet tagħhom jiġu installati fik. U mommok u missierek. U minn mindu tkun żgħir, tant kemm ikunu jixtieq jirnexxu, li jixtiequk tirnexxi, li xi kultant b'injoranza msikemm mhux iridu għax ħafna midrabi jkunu jħobbuk, iwasluk biex tagħmel li inti m'intix biżżejjed. Fil-familja tiegħi għandi familja kbira ħafna kuġini. Ma għandi kuġina partikolari jisimha Sajrita. Veru di, hekk jisimha. U meta kunt żgħir kont inħares lejn Sajrita u Sajrita lija kienet l-epitomija ta' kif tkun bravu, xiġifieri tkun intelligenti. U x'ħin kont nipprova nikkompara li magħha, kont insib li jinħmar. Qed ngħidlek, konna nkunu qed nilagħbu noli u missiera kien jgħidilha Sajrita u Clayton, 6 times 6 equals wieħed. Ek, boom. U Sajrita kienet doq il-pjanu, ngħidlek kienet brava. Allura, kull xejn kont inħares lejn Sajrita, kont ngħid li Sajrita tagħmel jien qatt ma nista' nagħmel. Kont inħares lejn pjanu qatt ma kont nazzarda missu, għad niftakru kif kien il-pjanu tagħha. Għax biex iddoq il-pjanu tkun bravu, għax Sajrita tgħix kemm brava. Allura waqt li qed jgħidulek Sajrita brava mingħajr ma jridu qed jgħidulek hemm inti ħmar. Mingħajr ma jridu. U niftakar l-ommi titħabbat miegħi biex nitgħallem is-somom u tuħu paċenzja u nqattaw il-karta daqskemm il-darba tħassar u tqatta' l-karta u tibdew il-bidu u tuħu paċenzja. Imma kont nemmen li jien ma nista' qatt nagħmel is-somom. Insinifikanti. U iktar kemm kienet tipprova tibgħatni l-privat kuljum. Kont immur il-privat, mejda tfal, it-teacher kienet siti, kulħadd jifhem is-somom, inħares li oħti għali u ngħid aħna l-unika ġiex teħmir madwar il-mejda. U kont nispiċċa ndaħħaq sakemm tkeċċini, għax f'dik kun tajjeb. U veru kienet tipprova dizzija partikolari. U s-sibt kienet taħli ħobża sħiħa. Tamillu ħobża kemm irrid sandwiches bil-bajt u l-ġobon u l-ketchup. Imma jien kont dak it-tifel li wiċċa ħajkun dejjem nipprova kemm inżommu nadif, wiċċa ħajkun imdellek bil-ketchup. Ma nistax nifhem is-somom, xari dejjem imħarbta nipprova kemm nipprova, issa ma fadax. Ma dak iż-żmien nipprova kemm nipprova nqumu fil-għodu għal-quddiesa missier jgħid li jibni, ħamel xarek, ngħidlu provajt jgħid li għamilna l-ilmu ma toqgħodx, minni niderek. Ma nistax nidher kif nixtieq, imma ma nistax. Qed tifhem? Jgħidulek għax iħobbuk. Imma mingħajr ma trid qed tiġi il-ħajja qed tgħallmek li jgħid mhux tajjeb biżżejjed. Allura għalfejn tipprova tagħmel is-sewwa. Dal-messaġġ ġie għandi llum b'somma. Alla jiblek hekk. Alla jġib l-insignifikanza tiegħek jagħmilha sinifikanza. Dal-messaġġ hekk ġie għandi. Tajnejja fil-għodu u nisma' ikun minni skont kelmtek. U nara X equals open brackets, men times God close brackets. L-X li tagħti l-Alla inti multiplikaħat bih ġifieri tkun is-soluzzjoni. U hekk il-ħajja, s-sistema ta' kif jindunaw kemm inti bravu, jituk eżami quddiemek, jekk tgħaddi minnu bravu, jekk ma tgħaddix minnu ħmar, u jekk ma kunx ngħaddi minnhom, allura fl-aħħar sirt ġast nikteb ismi biss. Għaliex ħa nipprova, ħmaru. U l-ġara tiegħi kienu bravi, men. Nijem nismaħħom, il-ġara tiegħi, il-tifla kienet doq il-pjanu u t-tifel jiġi jimpostali l-eżamijiet tiegħu, kollha jgħis tiegħu.
tiegħi tal-ħemir. Allora għax tipprova? Tifhem? U dawn l-affarijiet joħolqu fik insikurtajiet. Joħolqu fik leħen li inti biss tisma'. U li taħseb li kulħadd ikejlek biha. U ħadd ieħor ma jkunx jaf li għandek dawn is-sigurtajiet u tafx ħajjagħmel ħin kollu ħajqgħod jilfishomlok. Mhux għax hu jarak hekk, għax int tarak hekk. Int tarak hekk. Irridu naġlu għax ħantikom eżempji bibliċi. Ġifieri, is-sistema kollha hekk. Għena jekk intix bravu jħanulek eżami, test, jekk taddih bravu, jekk m'intix ħmar. Mbagħad tmur l-università suppost turi fiex inti sinifikanti, imma fil-verità turi fiex m'intix sinifikanti. U qegħdin merqa f'dis-sistema li jgħallmuk, issa m'iniex kontra l-edukazzjoni, nħobba u rrid nitgħallem wara ma jfettillekx tikwotana ħażin. Imma mingħajr ma trid qed jgħidulek ħares, ibni, studja, ħalli meta tikber ikollok ċertifikat u xi ħadd itik xogħol, xi ħadd iqabdek, għax tant kemm inti ignorant li qatt min tkun kapaċi tiftaħ xi ħaġa rasek, tagħmel xi bħajtek, xi ħadd irid iħenna lik. Allura titgħaddi minn dit salzettiera. U tifforma f'dil forma biex ħadd ieħor jgħid da bravu. Tifhem? Minn ħaġa l-oħra hekk kull insigurtà f'ħajtek bdiet minn mindu kun tifel b'xi mod jew ieħor. Ix-xbija tal-Alla. Meta Alla ħalaq il-Adam għamlu sinifikanti. Ħanajdlek tkun bravu ta' biex issemmi kull annimale. Naf kopji jien f'9 xhur ma ddeċidewx fuq x'ħajsemmu t-tifel. Mbagħad tant kemm ma sabux isem li semmew l-isem ta' mistru qalulu Junior wara. Tkun bravu m'hemm biex issemmi dawk l-annimali kollha. Hekk tgħid il-Bibja Alla ġabhom quddiem Adam biex isemmihom. Imma minn mindu Adam tilef is-sinifikanza tiegħu ħabba dnub, tara l-Alla fi gwerra u ġlieda kontinwa biex jerġa' jpoġġi s-sinifikanza lura fil-bniedem. Dik hija l-istorja kollha tal-Bibja raħħa mill-bidu sal-aħħar Alla jerġa' jirrestawrak f'pożizzjoni ta' sinifikanza, ngħidula iben. Ħanabbiż għadi. Reinhard Bonnke kien jgħid darba qal xi ħaġa u qal kulħadd zero. Int min int zero. U xi ħud minna u aħna iktar zeros mill-oħrajn. Għal imma tinkwitax, għax iktar kemm m'għandek zero, iktar kemm għandek zeros, x'in jiġi Ġesu ħajjagħmel il-1 quddiem it-zeros, iktar ħadkun ta' valur. Jekk inti zero, hekk kien jgħidha. If you have a lot of zeros, when Jesus brings that one, oh hallelujah! Reinhard Bonnke. Ġifieri Ġesu jieħdok from zero to hero. Ħammorru mill-ewwel Eżodu 3, come on. U mhux ħanaqra l-passaġġ kollu, għandek Bibja ma qraħ id-dar. Come on. Minn vers 1 mela Mosè jara siġra taqbad. Mosè trabba f'dal post ngħidulu l-Eġittu fid-dar tal-Farawn. Vers 2 jgħidlu jgħid għaw derlu l-anġu tal-mulej f'ħoġġiġa nar qalb-lolli. Dak l-anġu taf minnu? Se tkun taf li kvandraġu. Vers 3, vers 4, il-mulej raħ risaq biex jara u Alla sejjaħlu minn qalbu li qallu Mosè, Mosè. U Mosè qallu għaw jien. Mela, vers 6 jgħidlek Mosè qatta wiċċu għax beża jħares li Alla. Vers 10, Alla tgħid il-Mosè, isma' ejja mela, ħanibatek għand il-Farawn biex taħroġ l-uliet Iżrael il-poplu tiegħi mill-Eġittu. Mosè wieġeb il-Alla, min jien biex immur quddiem il-Farawn u noħroġ uliet Iżrael mill-Eġittu. Mela ħares, ftakar ħaġa waħda, qed ħares li l-Bibja wara l-fatt. Wara l-fatt kulħadd bravu. Mosè qed jara siġra taqbad. Immaġina għaddej il-buskett
u tara siġra taqbad kelmek, u taqbad titkellem ma' s-siġra, u s-siġra qed tagħmel sens iktar minnek. U inti tibża mis-siġra u tatti wiċċek. Is-siġra tqabdek tagħmel xi ħaġa u s-siġra inti tgħidilha leh. Alla nnifsu qed jgħidlek ħaġa, qed titik prova sopranaturali li hija impossibilità, u waqt li għandha tkun kull forma ta' konferma biex intajti u għen ċorta tajt liha. Għala, għax inti taħseb li inti insignifikanti, Mosè. Għala, għax Mosè ħaseb ftit trabba fid-dar tal-Farawn. Tarbija li suppost inqatlet u ħabba b'rispett tat-tifla tal-Farawn tqannaw bih u għamel ħajtu jipprova lilu nnifsu. Jaf li daw ħadd ħajisma' minnu? Farawn. Ħadu kif ħarab minn hemm għax qatlilhom minn tagħhom ħerġa' jmur lura. Mela għandu dal-leħen tal-insigurtajiet f'moħħu li qed jgħidlu inti insignifikanti anke ħares mhux biex inkun ardit. Qabel kunna ngħid għall-inqas jien kunt ġiri ngħid qasek jinżel Alla b'mod pastas kunt ngħidha. Imma da litteralment niżel Alla da u qallu leh. U dik il-vuċi tal-insignifikanza, alla volja ma tajdix għax is-sakristjan u ma nitkellmux hekk, imma f'qalbek hekk qed tgħid inti qasek jinżel Alla jien ma nagħmel din. Laqqas hekk jgħidu. M'hemmx prova kbira biżżejjed li Alla jista' jagħmel, laqqas hekk taqbad siġra u s-siġra mhux taqbad u s-siġra tkellmek, insa leh. Mhux jien. Waqt li qed tibża, għall-inqas bil-biża jtiewa. M'hemmx prova biżżejjed li qatt tista' Alla xi kultant il-loġiku ħafna, fim. U m'hemmx konferma kbira biżżejjed li qatt tista' dak il-moħħ jgħidulu karnali jċedi. Inti trid tgħidlu mut. Qatt ma ħatamel sens. Mela. Min jien biex vers 12 jgħidlu jiena nkun miegħek. Mela Alla jażel bniedem bir-rispett kollu lejn Mosè li ħafna drabi tfisser bir-rispett ta' xejn insinifikanti. Biex joħroġ taf xiex nies insinifikanti. Jgħidulu l-poplu ludi. Kif qed titkellem hekk fuq il-poplu ludi? Mhux jien għattek Alla. Tafal fej Alla għażel il-poplu ludi? Ħanajdlek Alla, Deuteronomju 7 minn vers 6 sa 8 jgħidlek hekk. By the way, tafal ix Alla għażel Iżrael u ma żilx l-Amerika? Qabli qed taħseb għax kien għadu ma twilidx Trump. Mhux għalhekk. Ħares, no pjaċir li dela Trump. Thank God, jalla jagħmel kollox sew, imma tpoġġix it-tama tiegħek fil-bniedem għax tiddiżappunta ruħek big time walla jgħid li wiblaħ min jittama fil-bniedem. Alla biss. Jalla jkompli ser kif inhu sejjer, imma it-tama tiegħek għandha tkun biss falla. Le, mhux għax kien għadu ma twilix Trump u mhux għax ma ħares lejn l-Amerika, jgħidlek għaliex hawn ħaġa għax kien għamel patt madam li minnu ħajjoħroġu n-nies tiegħu. Imma jgħidlek hekk ara. Vers 7, vers 6, għax int poplu qaddis għall-mulej Alla tiegħek minn fost il-poplu kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art. Lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu. Isma' di, vers 7. U l-mulej tax-xaqbikom u għażilkom mhux għax kontu kbar fil-att iżjed minn kull poplu ieħor. Għax intom liċken fil-att fost il-poplu kollha. Għalhekk għażilhom. Għax dan Alla tagħna moħħu jaħseb qasba mġenġla ma jiksirix, mhux biħin emnem ma jitfieħx, totalment kontra tara. Jekk nara qasba ħadd inqasam jien, l-ewwel jaħseb li jiġini nipprova naqsamha. Alla mhux hekk jaħseb. Jekk nara xema beżbeż, l-ewwel nipprova nagħmel nitfiha. Alla jara l-potenzjal f'dak li m'hemmx potenzjal. Alla kapaċi jħobb dak li ma jistax jiġi maħbub. U Alla jpoġġi sinifikanza f'dak li hu insinifikanti. Naqbżu biċċa, daw kollha tarawhom id-dar. Mela, għandek bniedem insinifikanti li Alla bat biex jeħles poplu insinifikanti li huwa ġej minn bniedem insinifikanti. Tkellimx hekk fuq in-nies tal-Bibja, ħares isma'. Rumani 4 minn vers 17 jgħid hekk, daw kollha ġew minn Abram sewwa. Qed jitkellem fuqu u ma naqas fil-fidi tiegħu aqqas meta ġeb quddiem għajnejh li ġismu kien mejjed. Taf xi ġifieri ġismu mejjed? Kollox kien ħares lejn il-madum. Qassa mal-mudum.
Hekk hemm miktub. Impotenti. PG-13 dal-messaġġ. Hekk tfisser. Inti għaliex taħseb li flut 11 jgħidlek illi Abraham meta kien sejjer joffri l-Iżak kien jemmen illi Alla jista' jqajmu mill-mewt. Għax kien ġaraħ jagħmilha f'band oħra. U dik kienet il-banda naħseb jien. Dik kienet l-impossibilità u dik kienet l-insinifikanza. U mhux hu biss kellu problema, kellha problema l-mara. Ħares. Ġismu kien mejjer. Mela da immaġina, Alla messu daħal fil-kamp fuq Sara. Tax Alla jew le? Now I have resurrection power living on the inside. U anki. Ħares, anka kienet mejta jgħidlek. Kellu bżonn resurrection power biex Alla jipproduċi poplu minn raġel impotenti u mara ġufa niexef. Jekk ġufek niexef, ħares li Izrael imdawwar b'nies potenti u ħadd ma jistalihom ġlus ikbar minnu u kollin ċekk. Għax għandhom mwieda. Għax għandhom mwieda. Għod bikwietek għarissa. Fejna? Għax kienu għadu laħħaq il-100 sena. Ejjantu ħana skuża. U mejjet ukoll kien il-ġuf ta' Sara. L-iktar wieħed sinifikanti jismu Ġesu ġi minn linjiġ ta' nies insinifikanti. Minn raġel impotenti u mara ġufa nieġef. M'hemm xejn f'ħajtek jekk ħanemnu xtajt il-Bibja li qed jistaqtalek qalbek. Issa, ħares, Alla jieħdok fuq pellegrinaġġ ta' insinifikanza fil-Bibja. U jorik li miegħu kollox hu possibbli. Mhux flimkien kollox possibbli kif kienu jgħidulna miegħu. Mikea 5 vers 1 jgħid imma int Betlehem ta' Efrata, ċkejkna, żgħira, insinifikanti, biku mingħajrek xorta, donnok żball fuq il-mappa. Dik kienet inżidhom. Fost il-familja ta' Ġuda, minnek qed joħroġ dak li jkun prinċep f'Iżrael. U għandu l-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem ta' dejjem. Jehovah's Witnesses. Man, vers 1 ħajħawdilkom id-dottrina kollha, ħana ġara ħire. Dak qed jitkellem fuq Ġesu, prinċep ta' Iżrael. U għandu l-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem ta' dejjem. Minn dejjem ta' dejjem Alla biss. X'qal iktar? Minn għalija Nathan kien dak li qal għax qatt jista' joħroġ tajjeb minn Nażaret. Ġesu? Natanja. X'qatt jista' joħroġ tajjeb minn Nażaret? L-iktar wieħed sinifikanti ħereġ minn postijiet insinifikanti, minn sitwazzjonijiet insinifikanti. Minn persuni insinifikanti fajnejn id-dinja. U l-anġli, meta ferħu b'din is-sinifikanza li twildet ta' fil-min marru xandru il-nies insinifikanti, ir-rajja. Int min int. U inti kemm taħseb li inti fargon u li m'intix kapaċi u li inti insinifikanti, Alla biss iġib is-sinifikanza. Ġo maqja l-insinifikanti, by the way. Twielet. Mhux ħanidħol fija tista' tmur taqraħha mħalfin 6, 7, 8, 9. Hemm storja ta' Gideon. U vers 15 jgħidlu Alla qed jidhirlu qed jgħidlu bażikament illi
li waqt li qiegħed jistaħba u jażel it-tqiegħ ma nafx eżatt x'jgħidulu. Fil-moħħbi biex ma jisirqulux il-Midjani qed jgħidlu li Alla ħajużalu ilu biex jeħles il-poplu. U jgħidlu hekk. Mħarfin 6 vers 15. Gideon wieġbu idew sidi, idew tfisser sorita. Imma kitbuha bil-Malti. Biex sa neħles l-Iżrael. Ara, il-familja tiegħi l-inqas waħda fit-tribu ta' Manassi. U jiena żgħir f'dar missieri. U l-mulej wieġbu jiena nkun miegħek inti drop il-Midjanin bħalli kienu raġel wieħed. Taf kif però isma' di. Mela dan l-ewwel beda jqgħod jitolbu provi lil Alla biex u joħroġ il-flok u jgħidlu madwar irid ikun hemm min-nida u l-flok mhux imxarrab u jagħmel ilu. U mbagħad il-flok biss imxarrab u jagħmel ilu. U xorta jgħidlu le. Għala, għax Alla qatt ma jista' jtikkonferma biżżejjed ta' tkun tajjeb u tissodisfa l-moħħok u l-vuċi tal-insigurtà tiegħek biex taqdih. Toqtolha bi-Street. Rajna li laqqas jekk jinżel Alla nnifsu u jtik kull prova li moħħok ma jistax ifhihem, mhux ħatkun biżżejjed biex jikkonvinċik illi jażel lilek. L-ebda prova supranaturali li titlob l-Alla ma ħatkun biżżejjed biex issikket dak il-vuċi tal-insinifikanza. Toqtolha bi-Street. Ma tistax qatt. Dejjem ħajkun hemm raġuni għax immax forsi u għax immax forsi. Mela fl-aħħar dan ġew 32,000 soldati miegħu. Da. Ridu jiġġieldu kontra poplu ta' 135,000. Xorta qegħdin hawn number biktar minn 100,000. U Alla jgħidlu ħares, in-nies kollha li jinżlu jixorbu bil-sinhom minn ġulil ma keċċihom wadhom id-dar bħall-klieb. Żomm il-min jixrob jibqa' jħares. U jifdal 300. Dawk l-istejjer 300 u hekk daw kollha mill-bib jaġabuhom. U taf kif rebħulhom daw 300? Bażikament qallhom żommu tromba u torċa. U xi ngħidilkom naqbdu nagħmlu l-istorbju. 135,000 id-miġnun jew. Ħammur id-dar. X'kien ngħidlek aqbad doq it-tromba jisek miġnun u xejjer in-nar. Jagħmluha u daw jaqbdu jagħtu kontra xulxin. Fem daw x'inhu l-affarijiet. Jerbħu poplu fl-insignifikanza tagħhom għax Alla kienet jiġġieled għalihom. Issa nkomplu storja ta' Mosè. Naf li qed naġġel imma ma taħalli xejn barra. Ħanajdlek, Alla l-umurini l-nies ħajfiequ. L-nies ħajinħarsu. Perspettiva ħajinbidlu. Alla irid jagħmel xi f'qalbek. Iftaħha. Iftaħa. Iftaħa. Eżodu 4 komplu mela Mosè. Sewwa? Jgħidlu hekk Mosè. Mosè wieġeb minn vers 1. Ara, ma jemnunix u qas jisimgħu kliemi. Qed ikompli waħda miegħu. U vers 2 jgħidlu Alla x'għandek f'idejk. Mosè qallu stikka, ħatar. Alla qallu wadbu mal-art. U xeħtu fl-art u sar serb. Mosè ħarab minnu. Taħrab minnu men kien biċċanija ma f'idejk. Dis-siġra taqbad ittajdlek wadbu fl-art. U sar serb. Tifhem, ma tagħmilx sens. Il-moħħ insa ma jridx jafdal Alla qatt. Qas wieħed jara wiċċ imbuċ. Il-mulej qal Mosè ejja men mittidejk u qabdu minn dembu. U metti dejh u raġa sar injama. Issa dan l-insigurtà tiegħu kienet li mhux kapaċi jitkellem. Issa dan ejja nagħmlu mod kien kapaċi jitkellem l-ikbar oratur daqs Shakespeare. U tġibu quddiem baħar. Jista' jdum ikellmu tajjeb sakemm isir blu mhux ħajinfeta' l-baħar. Billi taf titkellem. Taf kemm hawn nies jafu jitkellmu. Iċ-ċavetta tal-qalb minn Alla biss. Irrelevanti kemm kien ħajkun jaf jitkellem, ma kienx ħatkun l-aħjar għodda għal dik il-missjoni. Anzi xi kultant il-sinek fl-esperjenza tiegħi idaħlek fiktar trabil. Issa jaf veru kien hemm nies iktar kapaċi jitkellmu minnu. Imma Alla lilek ried.
Forsi veru hemm xi ħadd fema tiegħek aħjar minnek. Imma jekk irid lilek Alla, mur fehmu. Mur fehmu, mur għajdlu. Ma tistax tfehmu ta' ma jifhmekx qed ngħidlek. Ma jifhimx. U jibqa' jmeri. U ħajkollok iċċedi. Għażaq terturi ma jtiswel iċċedi. Mela, fejn wasalna? Jiġuk daw il-ħsibijiet giddieba. Fej Alla jpoġġik. Forsi l-lum qed nitkellemaw għax tant kemm għandi karizma nirringrazzja Alla li l-pastor għandu grazzja miegħi u Alla poġġini jew mhux Alla. Qed inkun onest, okay? Forsi għax ubni hu jara niboċċu u nitħaq u jgħid mhux għax Alla jridni jew. Jinnaf, forsi jgħid fuq il-worship team għax jiena l-ħabib ta' Matthew u għax indaħħal Stevie u għax naqbad ma' Louise għalhekk forsi. Għax jien l-iktar wieħed insignifikanti jekk komparaj lin-nifsi magħhom fim. Ħanajdlek. Ix-xitan jaħdem laqbut. Imma Alla jaħdem il-bitzilla. Iktar minn nistgħu dex jaħdimha. Ħares madwarek, ħares lejn ix-xemx, il-bot mid-dinja. Mil rib, id-dinja tinxtewa. Mil il-bot, id-dinja tifriża. Immaġina dan Alla. Kif ħadem dil-bitzilla ta' ħajtek biex ġabek fejn jridek. Immaġina kull darba taffi ġielu inti l-bitzilla, imma ġa ħaseb qabel u jaħdem il-bitzilla mod ieħor u Alla volja daħalladu issa dak kollu l-għadu prova, Alla jaħdmu l-aħjar tiegħek u l-bitzilla ħassir isbaħ u tirrealizza li jekk isma' smani s-seta li jekk qalbek safja Alla jista' jaħdem bik biex ipoġġik eżatt fejn jridek. Eżatt fejn jridek. Mhux inti fejn titlilek innifsek. Fejn hu jridek. U l-isbaħ post li tkun fejn jridek hu. Anka fl-insignifikanza tiegħek. Anka fejn inti ma tikkwalifikax, jew anzi fejn inti skwalifika. Kieku Alla mexa miegħi bħal meta kunna żgħar, bl-eżami, kieku ili ħriġt mit-triq. Alla jara l-innoċenza ta' qalbek, ir-rieda veru ta' qalbek. Darba kelli teacher tal-mezz, ta' kollox insomma. Immaġina dik it-taqbida tal-mezz, meta tkun tifel. U murt id-dar nifraħ, l-istorja daw ster veru. Ma! Di dejjem kienet tixbid li xari minn hawn. Ma! Kemm tħobbni għattila! Ara kemm għamrit li bews homor fuq il-pitazz. Għalt li ibni dawk ġibtom kollha ħżiena. True stories daw. Ħares kun hekk quddiem Alla. Dawk mhux bews għalt li. Ma ġibx waħda tajb ibni. Mur il-privat. Qed inkun onest. Jiġifieri dil-ħajja l-bitzilla tal-Alla li Alla jaħdem f'ħajtek. Li ħad titkellem eternità wara li inti qed titlaq. Film li mhux ngħidlek x'ismu, il-protagonist għal xi ħaġa u kienet weħlet miegħi. What we do in life echoes in eternity. Għajx ħajtek għal Ġesu. Taħlix ħajtek. Please għajx ħajtek għal Ġesu. Meta tkun qed tagħmel dak li Alla qabdek tagħmel, anke jekk stess taħseb li inti insinifikanti f'qalbek u tiġġiet kemm tiġġiet tkun taf li dak xogħolok. Li dik hija l-missjoni tiegħek. Insomma, naqbżu vers 10. Insomma, mbagħad ikompli jgħidlu, issa jgħidlu xorta mhux ħejmluni, jgħidlu daħħal idejk fil-but, joħroġha bil-lebra. Jerġa' jdaħħalha joħroġha u xorta jibqa' jmeri insomma da Muse. Vers 10, iżda Muse qal il-mulej, ja ħasra! Issa ma diġ qed jibżada.
ħajolli subajh. Ja ħasra! Sejdi! Ma ninqalax biex nitkellem jien. La qabel u laqqas issa li ġifieri bikum ngħidlek xorta l-istess għadni. Ara naqra ta' x'pasta żaqta. U dawn nies li Alla faħħarhom bil-fidi tagħhom. Ħares, għamel kuraġġ. Meta naqraw l-11 ngħidlu il-da semmejt. Min dat nies il-da semmejt. Mela nsejt. Darba Metti wallimni xi ħaġa. Meta l-affarijiet f'relazzjoni ma' xi ħadd ma jispiċċawx tajjeb, iftakarhom biss tajjeb li jagħmlu miegħek. Inkella tkun bitter. U għallek jagħmel fl-11. Ifakkar in-nies għalfejn mxew fil-fidi. U kif spiċċaw tajjeb. Insomma, jgħidlu, mbagħad Alla jaqbad jgħidlu taqbiss il-limit issa. Dak kellu low self-esteem, fil-verità kellu di correct esteem, għax ngħidu low self-esteem. Għax mingħajr ixbijat Alla, dak huwa l-esteem korrekt tiegħek. Imbarazz, dnub, ħmieġ, mewt, għalhekk għandek bżonn daqshekk il-Ġesu. Għax mingħajru tu default inti insinifikanti. Tista' tmur counseling sakemm tkun blu. Hekk tibqa' insinifikanti. Ġesu biss jagħmilek sinifikanti. Mbagħad Alla versi 11 jgħidlu il-mulej wieġbu min għamel fomm il-bniedem, ma dak jgħidlu mhux kapaċi nitkellem. Jgħidlu min għamlu fomm il-bniedem. Nbikkem mitrux l-għamel min jara. Mhux jien il-mulej. Inħoss li qed jgħidilna lejla Ġesu. Mhux jien il-mulej. Jien jew le. Melissa muru jiena nkun ma' fommok u nagħlmek x'għandek tajt. Imbagħad Mosè wieġeb jaħasra mulej jibgħod nitolbok xi ħadd ieħor. Issa xi kultant Alla jsejħlek għal sitwazzjonijiet li mhux biss taħseb li inti mhux kapaċi, imma m'għandekx aptit tiddilja mal-ħesil. Tafala għax Alla biss isejjaħlek għall-loqjiedi. Alla ma jibgħatekx timxi fil-wita, jibgħatek tiġri għat-tela. Alla jara lilek, differenti mill-li tarilek innifsek, inti tajt x'ħessir x'nambih dajjen. Noqgħod bikwieti. Imma inti waqt li qed tara l-oqda, Alla qed jara s-soluzzjoni. U tafx min is-soluzzjoni ismek, għajt ismek inti. Mela anke meta tiġi u tara li f'post hemm affarijiet li ma jogħġbukx u forsi f'għajnejk hemm moqda, kun is-soluzzjoni. Jekk xi ħaġa qed iddejqek huwa sinjal ċar li Alla bli poġġi kemm biex tirranġaħħa. Jew biex tkun ta' għajnuna biex titranġa. Mhux biex iġġib. Ara, nistgħu nagħmlu messaġġ ieħor. Baħ. Jekk ma tġibx is-soluzzjoni, tġib il-konfużjoni. U tġib il-qrid u l-qrieħ ta' qalb u dwejjaq. U ġib lil dak li jkun iħossu jgħid jiena x'għammu nagħmellem, noqgħod għad bikwiet id-dar. Ħantikom ieħor, Ġeremija. Dak kiteb fuq xi 50 chapter. Ġeremija 1 minn vers 4 ġitni l-kelma tal-mulej qal li qabel sawwartek fil-ġuf araftek mela ħares. Din hija raġuni għaliex aħna nemmnu li l-abort huwa ħażin dejjem. Qabel sawwartek fil-ġuf. Qabel araftek. Qabel. Ħadd muwaw biżball. Int insa minn tixaw 10 raġel marma mara. Darba ma stajċ ma nwġibx, meta rajt jew missier ħanajtek. Jiftaħar illi huwa għamellu liedu. Kaw ma sbieħ u liedu għax huwa għamilhom. Tlu x'għamilt? Tlu int murt ma mara. Qatt murt għamilt pipi u ħereġ bniedem. Alla jħet in-nies. F'kull sitwazzjoni.
M'hemmx esklużjoni meta bniedem huwa utli, hekk taf li qed tgħidulhom inti. Waqt li qed tgħid għax forsi insest, għax forsi rape, x'taf x'messaġġ qed tgħaddi n-nies li ġew hekk. Aħjar id-dinja mingħajrek. Fehmni di. Dan huwa veru ħejt, mhux li tippridka l-Vanġelu. Taf x'inti tgħid meta xi ħadd tax twieled sfigurat jew b'xi problema tgħid illi toqtlu. Taf x'qed tgħidilhom l-oħrajn kollha? Waqt li provajt issallab il-min qal li kull forma ta' djufija ħabba dnub. Hekk qed tgħid inti li kelmuna hekk u nutli. Aħjar imuru jaqbes minn x'imkien għal isfel għax bihom ngħidu xorta. Ta' peace, ta' stress, il-ħajja mingħajru aħjar. Int minn int jixin is-sitwazzjoni li ħaġa Alla jista' jifdiha. Tidher kemm hi impossibbli. U Alla għandu pjan għal ħajtek. U l-abort qatt mu idea tajba ħanajdlek, milux murt nara ħobbu naraw filmin u l-mara. Jismu Unplanned. Ħanajdlek għamilt burger għalija għal mara qed nieħu pjaċir għax ħadd u ma flax niklu dal-burger. Issa biex ma nikolx hamburger jiena qed ngħidlek ma ssirx. Nikol tiegħi u tagħha. Il-kelb tiegħi għandu kull muskolu jidher għax mhux leftovers. Qed ngħidlek il-mara b'reżjuna ruħha bdiet tħares lejha u titħabbija qed ngħidilha qed taqallani mamma jali. Anke issa kważi jekk iddardart ngħidlek il-verità x'inftakart. Qatt m'hemm sitwazzjoni tajba biżżejjed biex toqtol persuna fl-iktar post sinifikanti li Alla ħalaq fl-univers. Mill-iktar persuna sinifikanti għal dik l-istess tarbija. Jekk għamilt hekk hemm maħfra lik, tiddisprax. Imma l-ħażin tittajt li hu ħażin. Ma rridx nidħol fuq da suġġett għax ma kunx beħsib nisemmu l-lemm. Qabel ma sawwartek fil-ġuf araftek, qabel ma ħriġt minn dar ommok ikkonsagrajtek. Mill-eluf ta' trabi li qed joqtlu kienu konsagrati u maħsuba minn Alla. Jiswew, irrelevanti ċirkostanza u kif ġew. Jien qedtek profeta fuq il-ġnus. Mhux għax m'hemmx min iżjed minn fejn jażel, għax għażlek. Daħħalha ġo moħħok. Hemm min iżjed. Imma lejlek għażel. Jien wieġibt, Sidi Mulej, ma nafx nitkellem għad niżgħar kollha l-istess daw. Ma jafx jitkellem kitab 50 chapter bil-grazzja tal-Alla, aħseb kien jaf ma taqra ħadd il-Bibja. Fimt, insigurtajiet. Dik hija l-vuċi tal-insigurtajiet qed titkellem. L-insigurtà qed tkellem l-Alla. Meta l-insigurtà tkellem l-Alla, Alla taf x'jagħmel? Ma jwieġibx. U tista' mhux issum sakemm tiġi qisek kun ġo concentration camp għax xorta ma jwieġibx. Kif tista' tara ma mhux daqshekk il-botir. Daħ huwa dak li l-Ispirtu Santu juża bħala l-opju għalli tkun taf. Qed jaqta' xi ħaġa tfisser. Il-mulej wieġibni tajt ċadni żgħir. Inti mur kull fejn ibatek. U tajt kull ma nordnalek. La tibżax minnhom għax jimmijak biex neħilsek. Oraklu tal-mulej tfisser il-mulej qed jgħid. Mbagħad jgħidlu hekk. Vers 10, ara jiena llum qedtek fuq il-ġnus u fuq is-saltniet biex taqla u tġarraf. Ġesu jibni, Ġesu jħott. Biex teqret u tħott, biex tibni u tħawwel. Vers 17 jgħidlu, vers 18, ħamna mur 17, di tajba. U ħazzem ġembejk, u għajdulhom kull ma nordnalek jerġa' jgħidlu. La tibżax minnhom għax inkella mbeżżak jien qudiemhom, bħal meta ommok qaltlek jekk taqan komplintik ħanajdlek. U ġiblek il-wardit ħomor peprin.
Kolla tafu. Meta raqt 18 sena, grazzi Ġesu daqshekk xabat. Insomma, jgħid Alla qed jgħid li ħajamlu affarijiet li qatt ma jistenna. Kolonna tal-ħadid ħajt tal-bronz kontra pajjiż kollu, kontra Slaten ta' Ġuda l-prinċpijiet tiegħu, insomma, assisin bil-lant min jiġi. Issa dan, kieku jkolli dil-weda ngħid bully, plain sailing jien, irridu kollha waħda. Ħajtu kollha, ħajruh giddieb. Jaħarqulu l-scrolls, jitfawh fil-bir, fit-tajn. Ħanajdlek billi għażlek Alla ma jfissirx li l-affarijiet ġejjin plain u smooth u nice u rainbows u butterflies ta'. Għandek il-weda li sal-aħħar l-affarijiet ħajkunu hekk, imma jaf tkun bumpy ride semmek. U l-arħaġi li ma tawx każ il-messaġġ tal-indiema tiegħu. Imma titta tarf post li tajt, jekk Ġesu jistaqsik tagħmilha. Imma mhux qed narahom fuq, imma ta' nitlob magħhom, imma jekk Ġesu saqsik tagħmilha. Imma mhux qed taħdem, imma jekk Ġesu saqsik tagħmilha. Anke jekk m'hemmx riżultati, jekk għax ġas saqsiku tagħmilha. Dik il-mistoqsija biss. Jekk tagħmilha, għala bibek mir-riżultat. Timbutta lih. Ħanajdlek, nista' nkun onest. Mela l-bieraħ filgħodu. Is-soltu jkolli battalja meta niġi biex nitkellem hawn, id-darba mhux hekk kienet. Id-darba Alla tani messaġġ, il-messaġġ ma kienx miktub u tħammuru nippritikaħ. Veru jew le? U l-volja nirringrazzja Alla ma nbatix bil-mart. Il-bieraħ filgħodu mort biex inqum minn ġo s-sodda u ma stajx nimxi. Jekk qed nikdeb ngħidlek quddiem Alla mill-mara tiegħi hemm Alla jisma' kollox, ngħid mhux veru. U ħanajdlek ġew dwejjaq enormi fuqi. Issa jien mhux xi wieħed minn daw it-taċi li f'meta jmisla qalbi Ġesu hemmhekk u mbagħad nikbi qisni tarbija. Imma l-bqija mhux qed nikbi għal xejn. U ktib dal-messaġġ lill-pastor, veru jew le? U għatlu ħanajdlek għatlu mhux għax ma rridx. U qed nikbu ġa bidmuħ f'għajnejja, ma nistax nimxi. Ma nistax ngħidlek għadha fl-aħħar ħin, irid noqgħod attenti li ħan iddikjara, issibru hekk daw is-sitwazzjonijiet ma tix tiddikjara ħażin, ma tix titkellem iżejjed, tibqa' fil-fidi, donnok xara taqta' minn kull naħa. U kien ħira xi dmuħ ġa minn ġajnejjien u nikteb għax ma nistax nimxi. U ġiet il-mara tiegħi fil-kamru qal li ra ma jfettillekx iċ-ċiedi. U kelli bdiet naħtafa u ma ttila xejn u jitaf u nirringrazzja Alla għalija għax telqet lem. U marret tagħmilli t-tuffieħ blasel. Imma ġiet bit-tuffieħ blasel u naħseb kien iktar fih talb milli jasel. U sadattant ċempilli l-pastor biex minn jinkoraġġini u kif ġejt biex inkellmu laqqas flaħt inkellmu kelli naqta. U bdejt nikbi bħal tarbija tattejt bil-kwilt u ħassejt ninsinifikanti ħafna. Għaliex qed ngħidlek dal-affarijiet? Għax xi kultant tallimt fil-ħajja li l-iktar ħaġa faċli hija li tesponi. Jekk tħossok awkward xi ħaġa, aħjar tesponija għax inqas taqaċċajt. Qabel tlejtaw kien hemm Jonathan fit-tojra tlu ċekkja għandi xi xahar fil-nieri. Għalli nadif għatlu okej, thank you. Mhux aħjar mill tlejt biha. Fimt? Ibqum li men, come on! Ftakar minn fejn ġejt xi darba msaħlek il-patata. Għaliex nikbru rridu kollox figured out u hekk. Come on, man! F'daw l-iktar sitwazzjonijiet awkward tkun f'lift merba' minn nies. Ħadd ma jitkellma. Il-laħwa x'tensjoni hawn fil-lift. Datom bom jew lift. Jekk xi ħadd tal-ħares qatt jiżlolu l-gass. U kulħadd jaf min ikun. Skont, immaġina nkunu f'lift, jiena Matthew Stevie u xomra ta' gass f'mintu ħajt il-verità. Fliktar wieħed oħxon dejjem wieħed, ħafna mid-drabi Stevie jkun u teħel inti, m'hemmx ta'.
Imma kieku fil-lift tajt, jien kont daqshekk titla' l-awkwardness. Kieku għad li ħadd ma jitkellem tajt, illa huwa awkwardness hawn fil-lift. Nixtieq intikom il-ġurnata tajba u ġesu jħobbkom. Jgħidha miġnun u ġġib l-allegrija fil-lift. Imma l-vuċijiet tal-insegurezza tiegħek ma jħallukx. Ma tmux taqaċċajt. U kont għad ġifiri, ma biex mux ħanamela di. U għalla fakkarni xismu l-messagġ. U għad ħan nitlob satej. Xaħat ċempilli. U qbatt il-mobile għed najdlek il-verda qoddim Alla. Għax xsibt li kellu bżonni. Għad biex da l-persuna tiċempel bil-forsa għandu bżon xaħġa. U qbatt il-mobile. Dal-persuna beda jitħaq fuq il-mobile. U friska li ruħi. Għaliex qed ngħid il-biċċa. Għax dal-persuna minnu għandu insigurezza għax jaħseb li għandu l-iktar bissima kera fid-dinja. Tifhem x'qed nipprova ngħid jew le. Il-leħen tal-insigurezza. Sinirek korroħ titbissimx. Ma titbissem inti kulħadd jifraħ. Issa ħanajdlek ħares lejn snieni. Qed taraħħom fuq xuxin, hawnhekk imtebbajn immur kemm immur innaddafhom jibqgħu bit-tebba tat-te. Jekk tgħidli għandek x'inek koroħ, jekk Elvis jiġi jgħidlik taf kif jitħaq. Għandek x'inek koroħ, ngħidlu dur, ħanikmek ġo darek, ħatara xedin. Ma jinteressanix m'għandix insigurtà. Imma kieku tgħidha dil-persuna min jaf x'jiġri. Għala! Għax hemm xi ħaġa fejn tqabbad. U dal-għadu ta' ruħek pjana ħajtek u poġġilek ħafna velcro miegħek ma fejn jista' jaqbad. Mingħajr ma jkun preżenti. Installalek software ġew moħħok. Jgħidulhom insigurezzi. Man. Antik storja. Darba minnhom kunt l-Amerika. Murt nintaqam evanġelisti, jek najt ismu kulħadd kollha ta' fuqha. Żgur. U mhux ħanajt ismu. Grazzi Ġesu għalih ma ħafna ġid. U x'in intqajt miegħu ċimbwiċ. Wow! Ismu Elvis ħalli noħnu l-ura xi ħaġa mulej. Elvis. U dan ir-raġel, mhux qed ngħidlek il-verità. X'kien ġib biex jitlob għalija quddiem Day Star Network kunna, kont qed naħseb snin fil-ħaxix u għadda dan bid-Dodge Ram. Zaqt it-toothpaste malajr. Wow! Qed nintaqa' ma' dar-raġel, evanġelist kbir. X'kien ġib biex jitlob għalija dan? Ma kienx hekk. Ma kienx hekk, ara ħares. Issa da jħobbni lili. Qed taraħ rajtu x'għamel. Mingħajr ma jrid ħapas lura, qed nidħol f'żona fejn mhux komdu. Ma kienx hekk, qed ngħidlek kienet hekk. Ngħidlek ġo ħalqu kellu rata marsa xlokk. Taf x'rajkun marsa xlokk? Taħut! Jew kienet isum, ma nafx. U għad li qed jitlob miegħi u qed jitlob il-barka tal-la siħa fuq bil-illa kollha tiegħu. Kull ma nista' niftakar f'dak l-Indjan tiftakruh ta' pam pam fish, come and get a little, one pound fish, come and grab a little, one pound fish. Hekk jaħdem moħħi, nkollu nara l-films. Għed niprofa nifoku fuq xed jgħid mhux jitlef barka, fimt? Imma f'moħħ qed ngħid, imma da impossibbli jekk da qed isum. Jaf, come on li ħalqek kun jinten ħanajdlek. Ismani. Għamiltek raġuni, wara li tippriedka b'qalbek kollha, il-mikrofon veru jkun jinten. Daw kollha huma insigurtajiet. U tipprova mill-aħjar tista' tieħu l-ħelu. Tifhem, darba minnhom tant kemm ħadd ħelu li spiċċajt ir-ramettejt wara, veru saqs il-mara tiegħi. U xorta jibqa' jinten, hemm raġuni għalfejn il-pastor jgħid il-mikrofon tiegħu biss. Jekk dak hija xommu wara u kunt imur inxommhom bud ngħid jien biss, kollek jinxtabu.
Dawn huma kollha l-insigurtajiet tan-nies. Li ħanajdlek x'ħadd ikollu bżonn kelma u ma tmurx ittielu. Għax forsi ħalqek jinten. Issa men, għamel li tista' fimt? Imma kulħadd din il-kamra xi darba jew oħra ġo ħalqek kellek riħa ta' kavallier il-forn. U donnom ħanajduni qaf ġesu kamar. Donnom l-iktar nies li jkollhom dil-problema li ħalqhom ikun riħa ta' dem tal-kapulijat. L-iktar nies li jgħidulek sigreti. Ħanajdlek brater, għandi kelma, brater bulej għalik. Pungent. Ħulħelu. Imma ma tistax tħalli il-len tal-insigurta tiegħek iwaqfek għad. Anka super evangelisti kollu ħalqu jinten. Kienet skandaluża lija. U ma importax. U bdejt ngħid għaliex jien għandi importanti. Jiena ma ħsibx ma disrispettajtux minn dak il-mument, ma ħares l-isfel lejh, xorta bqajt inħares naspira nkun bħalu. Kellu naqari ħataħud dak kollox. ħares men! Teħilx ma daw iċ-ċuċati u tħalli l-Alla ma jistax jużak. ħabba da ċuċati ta' x'ħad għajdlu qudiem meta tmur qudiem Ġesu u jgħidlek ara dik qabżet għax għadlek tajtek u tgħidlu għax kunt għadni nqum. U snini ma kunx ħsilthom sewwadni, ma kunx ħsilthom xejn, dakinhar ta' bisqbis ta' u isni ddejjaqt. Tħallix il-leħen ta' l-insikurezzi waqfek, dak li qed nipprova ngħid. Mela. Jekk valurek ħaġġibu minn xejdu n-nies fuqek qatt ma tkun ħieles u tista' tgħid li il-min jeħles liben jkun ħeles verament u l-verità teħilsek li taf. Jekk ħatibqa' tagħti każ x'jaħseb ħadd ieħor, qatt ma tista' tkun aħjar minn x'jaħseb ħadd ieħor. Inti titkun ta' eżatt. X'jaħseb hu? Fl-aħħar mill-aħħar ħajimporta ħares, x'jaħseb hu, x'inhu valurek. Ħanajt xi ħaġa oħra. Għax bdejt ngħid li kont muġuħu hekk. U l-mulej fakkarni f'Smith Wigglesworth, taf kemm insemmuh il daw. Veru, magħruf bħala l-appostu tal-fidi. Taf x'ma l-imbiċċa tal-istorja nħallu barra? Issa jien nemmen li Alla jrid hekk dejjem bla riservi. U parti mill-biki li kpejt għalhekk, għax irid inkun bħal dawk l-irġiel tal-għajdlek jien ilha 50 sena ma jaqbad nirjaħ. Irrid immur veru għal wara dak Ġesu ħallas għalih ma taħalli xejn barra, askram żgħar. Għalhekk bkejt. U ma rridx niġi nsappapaw u noffendi l-kuxjenza tiegħek tgħid jekk dak ma nfiħx inaqqas. Ma dar raġel Smith Wigglesworth l-appostu tal-fidi li tant kemm ngħidu steer tiegħu. Li ħadd ma jgħid li dak kellu tifla li truxa kienet u truxa baqgħet waqt li kuljum jara daw in-nies kollha jfiequ. Li ħadd ma jgħid wara u ta' tkun taf li kien ibagħti xi kultant b'attakki tal-ġebla u kien jikpil lejl kollu u kien dak kien għamel weda malla li l-ebda sekkina qatt ma taqtaw. U kien ibagħti u kienu jiġu biex jarfawh biex jieħduh is-service minn. U kien jilbes ħafna ħriq u hekk biex meta joħroġ id-demm il-parti tiegħu in-nies ma jarawx. U kulħadd tifieq u kien muġuħ. U f'dak il-moment ħadd deċiżjoni, għad jiġri x'jiġri għada jien xejn ma ħajwaqqafni. Xejn. Jekk irid inkun onest miegħek, għadet tuġana naqra sajja. Nimxi imma għada ftit. Qed nesponi id-djufija. Ħalli xejn ma jkollu dwejfer fija. Imma jien nemmen falla li fejq dejjem. Li m'hemmx ċirkustanzi jew raġuni għaliex Alla m'għandux ifejqek. U fejn ma jilħaq ċien min-naħa tiegħi u mhux min-naħa tiegħu. Għax hu ġiġa provda kollox f'dak fis-salib. X'inhu valurek? Isma' dal-kliem li Ġesu qal fuqek Mattew 5. Inti l-melħ tal-art Ġesu jgħid fuqek. Vers 14 jgħid inti d-dawl tad-dinja. Belt li qiegħda fuq muntanja
ma tistax tinħeba, għas ma jxelu mużbieħ, u insomma tafu l-passaġġ. Dak lim kbir. Ġesu qed jgħidlek int ħatiddi. Dan il-leħen għandu jeleb kull leħen ta' insigurtà fl-ħajja tiegħek. Ħantik lista ta' nies insinifikanti. Malajr. Luqa wieħed, mara jisimha Marija, tfajla, kienet insinifikanti, kultura insinifikanti, u jidri l-anġlu, għalik faċli, għax inti taf l-istorja sħiħa din ma tafiex. U l-anġlu jgħidilha bażikament li ħatwellet il-Ġesu. U di tgħidlu ikun minni against all odds. Fl-insinifikanza tagħha, waqt li kultura tagħha ħaġġara, għax dinbet whatever, jaftit lef ħajjita, ħaġġib diżunur il-familja tagħha, xorta qalet ikun minni skont kelmtek. Il-mara ta' tnixxija tad-demm. Mara insinifikanti. Ħa ngħidlek jekk inti miżżewweġ, ma jinġar ma tiegħek meta mmorru supermarket u jibdew ġejjin dawk l-affarijiet, nibdew nitfarrebs fuqhom u l-bottijiet tal-fażola anke jekk nistieħseb wara di ħajjita sħiħa b'dil-problema ta' tnixxija tad-demm. Il-kultura tagħha kienet imniġsa, ma jistax mmur fejn in-nies biex iktar tħossha insinifikanti. Imma tafu kif spiċċat l-istorja. L-ewwel ħaġa llum id-dinja kollha tagħmel il-fidi bl-istorja tagħha. Ara kemm saret sinifikanti, fl-insinifikanza tagħha. U titiżżomm f'moħħok li Ġesu qal xi ħadd messni għax ħassejt xi qawwa ħarġet minni. Il-fidi hija l-exchange floor li tibdel l-insinifikanza f'sinifikanza. Hija il-post tal-iskambju l-fidi li anke jekk stess all-aljenat, jekk l-istorja all-aljenat miexi fil-folla. Il-fidi tagħha ġibdet minnu is-sinifikanza li kellha bżonn biex toqtol l-insinifikanza tagħha. Iktar nies. Il-mara taż-żewġ ħabbiet. Ġesu qal ħafna tefgħu, imma Ġesu u Alla tagħna ma jarax l-abbundanza, jara l-qalb. Nħobb ngħid li Alla ma jitkellimx bl-Ingliż, ma jitkellimx bil-Ludi u laqqas bit-Taljan, kollha jafu ma tafx jitkellem il-lingwa tal-qalb. Jekk tkellmu b'qalbek Alla dejjem ħajrispondi. Ġesu. Mela, il-mara ħdejn il-bejr. M'għandix raġel. Sewa u ġibtini, kellek 5, is-sitwiet mhux tiegħek. Mill-ewwel indirizz l-iktar ħaġa tal-mistħija li kellha. Iktar ħaġa insinifikanti. Mbagħad ħabba l-insinifikanza tagħha, siti sħiħa nidmet. Għax intaqat ma dak li jagħmilek sinifikanti. Ma naħsibx li nidħol fuq għadi. Xtaqt nidħol fiha. Fuq xi nisbuħija veru tal-mara. Nisa. Tħallux il-fashion artists joħorġu sbuħija minnkom. Għanajdlek. Daw in-nies li jaħdmu fil-fashion u hekk insa tal jmorru jsumu jitolbu qudiem Alla biex jħolqu il-moda. Mela ma tilbis sabiħ. Ma missieri kien jgħidli ħaġa waħda ibni. Mara x'int magħha fil-għodu. Tittaraħħa. U jiena nieħu pjaċir x'in nara l-mara tiegħi fil-għodu. Ma ngħidlek hemm xi ħaġa. Jekk tibqa' ġġib il-valur tiegħek minn nies kif iħarsu lejn sidrek u lejn patattek, l-ewwel ħaġa ħadd tattira n-nies li ma tix tattira. Il-valur tiegħek qatt ma ħajkun aħjar minn orgażmu ta' xi ħadd ieħor. Possibbli ma tindunax. Il-qliset kif jiddiżinjaw. Qabel kienu s-sikkati, issa passar. Warda lija. X'taħseb li x'messaġġ qed tibgħat? Di tax-xuftej.
Jekk għandek xuftej kbar, thank God. Jekk le ħajidru li huma folots, u l-unika post li ġirrawhom dawk it-tip ta' xuftejn huma waqt li kienu qed jiraw l-pornografija provaqta x'jaħsbu. Ikolli għabtit naqbadhom u waħħalhom ma mera ma jeħlux. Il-valur tiegħek għandu biss jiġi minn Ġesu xejn fuq. Mhux minn kif raġel ħares lejk. Ħanajdlek men, jien nirringrazzja l-Alla, niftakar l-ewwel darba rajt il-mara tiegħi ikella 17, jien kelli 19 quddiem tarxin dispensary. Niftakar kif kienet u għaddil darba naraħħa. Għalija kienet wisq sabiħa. U għada, thank God. Imma anke hu kellha tikrih illum, issa Alla llimni ġifieri tħobb. Ħadd ma jista' jkollu xaru bħal tagħha, anke wara 5 ijiem ma taħsilix u tkun qabdet tinten xorta ma biex nixomma. Għax dik il-mara tiegħi nħobba, ħadd ma jaqbad labes bħala, ħadd ma jitbissem bħala, ħadd ma jimxi bħala, ħadd ma jagħmel iċ-ċuċċati li ta' tagħmel. Ħanajdlek kelli ċans wieħed fi 8.25 biljun biex insib lilha. Alla biss irid ikun li jagħmel dak il-bar. Ara ma jfettillek x'taġġel għax tibża li tibqa' fuq l-ixkaffa, għax tal-ixkaffa tieħu ħanajdlek ta'. U għal daw l-irġiel li jaħsbu li jekk jiżżewġu ħajżżewġu seks doll, il-mara dejjem qedem lesta. Tiżżewweġ xejn ħanajdlek. Għax mhux ħajdu miżwieġ tiegħek. Għax il-frott tal-ispirtu u s-self control mhux esklus għaż-żwieġ. Jekk qed taħseb li għax ħad iżżewweġ ħaj jissolvew il-problemi tiegħek sesswali kollha. Iktar ħajkunu challenged, għax issa għandek il-kejk u xi kultant ma tistax idduqu. Il-mara tiegħi riservata ħafna totalment kontra tiegħi bħalissa tistħi ma jimpurtax. Imma nirringrazzja l-Alla hija l-waħda lija. Sejb il-wieħed jew l-waħda lejk. Xejn ma ngħidlek. Int qgħid ma' ħafna nies li għandhom potenzjal enormi fi Kristu u ħabba l-insinifikanza tal-parti l-oħra dejjem jinżammu lura. Dak lami, Ġesu bin David ikollok nagħmilni x'ieqaf. Ġesu bin David ikollok nagħmel xi nagħmellek li nara. Orrejt ara. Sinifikanti għan-nies kienet jittallab, sinifikanti f'għajnejn Ġesu. David, skont Joseph, raħata ġubbun. Jirannaċ, jagħmel il-ġobbon, missieru jibatu li hemm meta jiġi l-profeta biex jagħmlu re, flok iżommu. Jekk ma jkunux l-oħrajn laħu għallen qasisib ieħor forsi jkun minn tiegħu. Laqqas ridu hemm. Tad kemm fajn kien insinifikanti, u jelab mannaċ. U tara Alla x'ħereġ minnu. Waqt li affiġa, baqa qalbu safja, Alla baqa jħid bit-silli sbaħ minn ta' qabel. Ara kif mexa li waqt li kellu l-weda tas-salt nastenna. U waqt li seta' jaqta ras kemm il-darba ta' dak li kien hemm minn floku, spiċċa qata ras il-min qata ħielu. Jekk ma tafx l-istorja ma naqraħħa. Alla dejjem joħroġ is-sinifikanza minn l-insinifikanza tiegħek. Minn l-ikbar apostlu. Insomma, l-ikbar apostlu huwa Ġesu. Minn l-apostlu sal-iktar wieħed diħel mill-bieb kollha dal-messaġġ ħajapplika lik b'xi mod. Żgur. X'imkien moħħbi għandek xi insigurtà li żommok milli tkun l-aqwa li Alla iddiżinjak li tkun. Iċ-ċenturjun. Immaġina ħmixi lej Ġesu, elbulu l-pajjiż ta' taħt fuq u ħajmu jitolbu jfejjaqlu is-servent tiegħu. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Wies insinifikanti ħajti għalik. Dar insinifikanti, maħmuġa, ma nlaħħax. Ma jitkellmu waħda u tkun infejqa, Ġesu jiftaħar bil-fidi tiegħu. Il-fidi hija l-post tal-iskambju li tibdel l-insinifikanza f'insignifikanza. F'sinifikanza, nerġa' ngħidilek. Ġesu f'għajnejn in-nies kien insinifikanti f'għajnejn in-nies.
ġili asmarru għandu biex ifiqu. F'Ġwanni 8 jgħidulu aħna ma ġejniex minn adulterju f'kelma waħda bħalek. Il-Ġesu ta' Pietru, mamma mija, jaffiġa darba wara l-oħra Ġesu nkollu jgħid miegħu. Mhux il-pastor kisrekta? Ġesu jgħidlek xitan u hekk, Ġesu. X'jifdal ġo fik? U mbagħad da jiġi ċans wieħed biex jagħmel kollox sew. Wieħed, tinsiex. Pietru m'hemmx li Ġesu ħajqum bil-mewt, għalih di l-aħħar darba ħajara Ġesu issa. U f'dan il-mument fejn jista' jagħmel kuraġġ il-Ġesu, Pietru jgħid ma jafux. Għajd li tħossok x'insignifikanti. U biki taqsim il-qalb tgħidlek. Ara x'għamel bħajtu. Aw min għadu jipprova joqgħod biqda minn floku. Sissa. Jgħidulu s-Santa Sede. Tant kemm kien sinifikanti. Ġeriko! Għalli jgħidilhom għamlu 6 jiem duru dawra mal-belt. Fis-7 ġurnata, dur 7 dawrit l-istess. Dillum sibt fuqa. Fis-7 jum, meta mhux suppost jimxu, għallhom imxu 7 darbit. Għala? Għax insignifikanti tista' mhux iddum id-dur mal-ħitan tal-belt, imma x'kien Alla jinżel ġol belt. Bum! Jaw il-ħitan. X'in tasal fit-tarf tal-iktar punt insignifikanti li ġbajt timxi u ma tiflax timxi mill-ieħor, hemmhekk huwa il-post perfett fejn Alla jista' jaħdem. Għalhekk jgħidlek li there remains a struggle to enter into the rest. L-struggle huwa li tirrealizza li bl-struggle tiegħek ma tasal imkien, wasal ħin li tistrieħ. Fis-7 jum, Sabat, fil-jum tal-mistrieħ. Ġbajtu? Għanalu. Fit-Tanis Latin 6 hemm storja. Elizew. Is-serventi għed jgħidlu għawis nies, għawis karrijiet. Għat ma nistaw nerbħu. U Elizew jgħidlu iftaħlu għajnejh mulej ħajara. Jgħidlu hemm iktar magħna milli magħhom. Għajdlu iftaħ li għajnejja mulej ħanara. Jekk jiftaħlek għajnejk u tara, dik il-vuċi jissir insignifikanti f'għajnejk. Jekk ġast tara kif jaru, x'inra kien hemm ħafna iktar karrijiet u dit-darba daw kienu bin-nar. Elizew ma kienx posta biża għax kienet jara minn qabel. X'qed taffaċċja? Marda. X'inhu li qed jgħidlek li inti insignifikanti? X'inhu l-oġġett? Għajdlu, vizzju, drogi, iftaħ li għajnejja mulej, ħanara. Ġast jek tara. X'ma jintinx il-mikrofon. Pawlu, ħanajdlek minn, jista' jkun tkun affixt u tmur ma' nisa u marġil u ma tnejli u ma f'daqqa. Imma ħanajdlek, l-arħaġa li tagħmel hija li tkun persegwitur tal-Kristjani. U da Pawlu kellu jġor dil-arma. U da Pawlu fajnejn id-dinja kien bnidem sinifikanti ħafna. Farizej fuq il-Farizej. U kellu jgħod kollox ħmieġ u bħala sinifikanza biex isib veru sinifikanza. Ek qal jinnot kollox demel fejn li nkun nafu. U dak li apprendini għalih. Qed nagħlqu. Ġas ħanaqra daw l-iskritturi, okej, ħalli jidħlu. 2 Korintin 11 jgħidlek hekk. Huma Lut jien ukoll. Huma Żrajjelin jien ukoll. Huma nies l-Abram jien ukoll. Huma ministri ta' Kristu. Jien ħanitkellem ta' jibla, jien iktar minnhom. Taf kif kwalifika ruħu li iktar ministru? F'sitwazzjonijiet insignifikanti jismagħhom. Iktar minnhom fit-taħbit, fil-ħabsijiet, fis-swat, bosta drabi sibt ruħi wiċċ imbuċ mal-mewt. 5 darbit qlajt minn Lut 40 daqqa niqsin waħda. Pawlu
Għalaħħom daw, mux Ġesu. Għax ħafna kristjani jħawdu għadi. Ġesu ma għalax 40 niqsid muħda. Għala sa' kemm għajjew. 3 darbiet ta' niswad bil-virgi, darbohra ħaġruni, 3 darbiet lajt rarqa, għaddejt lejlu jum f'nofs ta' baħar. Min l-arqa da, mill-iktar post insignifikanti ta' fux ġara Malta, għax fakkar li l-nifsu li mu madux għattil tal-kristjani, xie għalu Malta, tablu forsi għattil biex maħara biex mill-bahar u issa l-ħajotlu ek. Immaġina l-insigurta tijaw bħalissa, redħot, pam, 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 għattil tal-kristjani għalli. Le. U minn emmek, mill-iktar post insignifikanti għet jistennew imut, spiċċa fl-iktar post insignifikanti, fid-dar tal-gvernatur. U l-pajis kollu jidur lej Ġesu. Għanajdlek, ju kellek taqra l-istoria ta' Pawlu, u ma jgħidulekx li ju Pawlu, u jgħamlu film fuqa, ta' jiddalik tar għed mitluq minn Alla. Da bil-forsa ma jxiex ħazina jew fetaħ xibib. Waħda ġol oħra ma jistax juħon jifs. Għamilt safar blat, sibtruħi perikli ta' xfajr, perikli mill-ħallini, perikli minn nistaġenzi, perikli mill-pagani, perikli fil-bliet, perikli fil-desert, perikli fil-bahar, perikli minn aħwa qarriqat, kunx wieħed minnhom. Taħbitu xogħol jibes, flera, kif taħseb li flera? U s-sawn. Sawn ta' bil-fors ħafna bidrabi jinta, memx tiekol. Ġo ħabs, u nezzaw karwin biex jitqu bik, ħabba da Ġesu. U għet jgħid mux jien. Mbagħad bil-Malti, fl-opinjoni tiegħi, għaw żball fit-translation, jekk tmur tara translations l-oħra, u koll jitranslate huwa kif qed ngħidlek jien, jgħidlek minnu marit u minix marit miegħu jien. Dik nista' xi darba nagħmel lezzjoni fuq dik il-kelmi jastenejo. Li Pawlu ħafna drabi translate bħala weakness, 3 darbit biss bħala mart u fil-Vanġeli. Ma stax nidħol m'hemmx ħin, veru xtaqt. Djufija dik il-kelma titranslate, minnu dajjef u jien minnex dajjef qed jgħid. U l-kuntest ta' chapter u ta' waraj huwa djufija by the way. Minnu dak li jsibni fixklu jien ma ħossniex imbaqbaq, jekk jien għandi niftaħar b'dak li ju dajjef fija il-kelma steneja. Bħala. Ħajjiftaħar b'dak li ju dajjef. Dak li ju insinifikanti. Insomma, mbagħad jgħid li niżluh bil-qasab. U f'iċ-chapter ta' wara f'Tieni Korintin 12 vers 5 jgħid b'dan niftaħar jien imma bija nifsi ma niftaħarx ħlif dak li ju dajjef fija l-istess kelma steneja G769. Vers 7 mbagħad jitkellem fuq ix-xewka. Vers 9 jgħid li jitlob il-murej biex neħħiju vers 9. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm dajjef l-istess kelma steneja. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-iktar bid Bulizzi, l-istess kelma steneja. Mux Mart kienet jitkellem, dio fija. U laqqas ku kien l-iktar wieħed marit. Jekk għandek wieħda titix każ, għax Pawlu qal segwini meta jiena nsegwi l-Kristu. Meta ma jsegwix il-Kristu, mu minnu l-pastor tiegħek l-apostlu minnu issegwihx. Biex il-qawwa ta' Kristu tammar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxaq bid-debulizzi tiegħi, bit-tajjir blaks, bil-persekuzzjonijiet bid-dwejjem ħabba Kristu għax meta nkun dajjef l-istess kelma asteneo inkun qawwi għala għax għandek l-aqwa setup biex Alla jagħmel dak li jagħmel, iġib is-sinifikanza. Darba kien hemm persuna qrib tiegħi. U l-ħajja sħiħa l-meta li kienet persuna insinifikanti. Ta' 16 sena nqabdet ila x'kienet taħseb li biex tinqabad ila ġast tisfem ma' raġel. Mietet issa. U marret minn relazzjoni abbużiva wara l-oħra, allura l-ħajja konvinċita li ġast imbarazz. U li jizbal. U qabel mietet qed inkellima fuq it-telefon u bdejt inkellima kif ma setax tkun żball. Għax Alla pjanaħħa. Anke jekk stess ġiet f'sakra u jekk huma ma ridux u jekk daw l-irġiel kollha trattawha ħażin. Alla kellu pjan. U donna fjemet, kunti niprofa nkellem fuq Ġesu. Il-ħajja hija xibka maħduma biex torik li inti worthless.
il-wert tiegħek jekk ma tġibux minn dak biss, dejjem hekk ħatibqa'. In-nies ħajxommu l-insigurtà tiegħek, id-djufija tiegħek u ħajesploitawha. Ix-xitan fil-business li jesploita. Qed nispiċċaw, bliż ħudu paċenzja bija. Ħares lej idejk. Miss xarek jekk għandek, imnieħrek u ħalqek. Ħares lej idejk. Xi darba dik li kienet xejn ħlief, likwidu, insinifikanti, li llum laqqas tridu fuq idejk. Wara x'ġara. Meta l-antaqa ma dak il-likwidu insinifikanti. Ħares lejk innifsek fil-mera, ħajdli kif jista' jkun. Laqqas l-ikbar diżinatur perfett. Laqqas Elon Musk mu kapaċi jagħmel bħalek. Ġesu biss jista'. Il-Bibja hija mimlija b'nies insinifikanti li ġew jildit imċedija quddiem Alla sinifikanti. Ħana naqbdu l-iskrittura, okej? Veru spiċċajna. Matthew. Ejja. L-ewwel Korint issa ħanispiċċaw. Nista' nirrelaxja ili naġġel ħafna. Kemm ħafna xtaqt ngħid u ma ttux. Ġast trid veru l-messaġġ jasal. Ħalli nitfnu għallum. L-ewwel Korintin 1 minn versu 20 u anke f'Ġakbu 3 jgħid li hemm fidi li hija tid-dinja u li hija demonika u li tidher tagħmel sens imma mhijiex l-erf tagħha. U dal-passaġġ jgħidlek hekk ara. Fejn u l-għaref? Fejn u l-iskriba? Fejn u l-filosfu ta' d-dinja? Qed isemmi nies li d-dinja taraħħom bħala nies sinifikanti. Fejnhom qed jgħid? Fejnhom? Forsi Alla ma bellaħx l-erf tad-dinja? Ġifieri qed jgħid li Alla ġab is-sinifikanza li tara d-dinja insinifikanza. U jgħidlek kif. Mela, vers 21. U billi fl-erf tal-Alla id-dinja berfa ma rfix lill-Alla. L-istess serf li qed ngħidlek l-ewwel li bl-ebda prova mi biżżejjed ma rfitux l-Alla f'dak l-erf. ċaħdietu anzi. Alla oġbu jisalva lill-bniedem lil min jemmen bil-bluqa tal-predikazzjoni. B'dak li jidher insinifikanti. Kemm tkun umli, meta taħseb li inti xi ħaġa u paċ fil-vojt issa u tidrealizza li dil-insinifikanza għas-salvak. Isma' di, il-Lut jitolbu sinjal, il-Griegi jfittxu l-erf. Il-Lut hekk baqgħu wadda bil-bastun tittaraħ serp il-bqija mhux Alla, irid sinjal. U wara fejn baqgħu, bir-rispett kollu nħobb il-Lut, imma ma rfux lejn Ġesu. Għax baqgħu jitolbu sinjal li Alla ma rridx idihom. Għax is-sinjal ġiġa Ġesu qal dar ħajkun sinjal li jiġu mogħtililkom. L-istess wieħed ta' Ġwana. Inti ma tagħmellux terms and conditions lil Alla. Inti xogħolok taċċettahom u tiffirma l-kuntratt biss. Ma tagħmilhomx lill-bank ħa tagħmilhom l-Alla. Il-Lut jitolbu s-sinjali il-Griegi jfittxu l-erf imma aħna nxandru mhux il-Mettju, il-Kristu msallab. L-iktar xena insinifikanti. Raġel jidher forma li ħadd ma jrid ikun fiha, arwien, bin-nies jitqu bih, insinifikanti. Qed jgħidlek din hija l-veru sinifikanza. Id-djufija. Issa tifhem għaliex xitan ma jmissekx għamilta? Skandlu għall-Lut u blu għall-Griegi. Da sinjal, skandlu. Alla jissallab. The Almighty God jissallab.
Taf għalfej huwa the Almighty God? Għax huwa l-unika Alla li jpoġġi l-allat l-oħra insignifikanti u jibqa' signifikanti u ħanemmen li dak Alla. Imdendel arwien, telqu kulħadd. Kemm ħares differenti Alla. Jekk ma taqbilx mal-maġġoranza tan-nies tal-Alla, eżamini lek innifsek għax fl-istorja dejjem tirrepetiluha. Alla jinsab fil-bluqa ħafna madrabi għad-dinja. Is-salib huwa checkmate tal-Alla. Fil-logħba ta' ċess tal-Alla, checkmate. Game over. Waqt li lab il-logħba tax-xitana, by the way, il-mewt. Bir-regoli tiegħu u rebaħlu xorta. Sar mewt, sar tnub, sar insignifikanza, xaġa muqżiża li laqqax ta' tħares lejha tgħidlek il-Bibja, Ġesu kemm nixtieq narak. Għadek ma tafx ittajt skont kif. Ma kienx fi ħsura li tħares lejh. Il-ħajja tiegħek li inti taħseb li insignifikanti kienet is-sinifikanza fajnejn Ġesu li waslitu għas-salib. L-12 jgħid li Ġesu mar li s-salib waqt li ħares lejh. Daqshekk inti sinifikanti fl-insignifikanza tiegħek. Għalhekk Pietru mut, titmut għal dak li taħseb għal dik li hija insignifikanza lik. Għalhekk għandek bżonn identità ġdida. Il-bidla hija l-għadu tas-sinifikanza. U ftakar li l-liġi tal-art huma maħduma biex iżommuk insignifikanti. Meta jżejlu bik u jgħidulek iwa inti jekk twilid miskin m'hemmx tagħmel. Il-ispeċjal milli jkollu jtik. Qed jippruvaw jżommuk maqbut fl-insignifikanza. U inti xogħolok ten bħala Kristjan mhux terbaħ l-argument. Ftehemna? Xi kultant jien inkluż nipprovaw iktar inwasslu l-punt milli Kristu. Sfortunatament. Verse 24 iżda għal dawk li huma msejħin imsejjaħ inti jgħid jiena msejjaħ. Sew Lud, sew Grieki, Kristu u l-qawwa tal-Alla u l-erf tal-Alla għax il-bluwa tal-Alla. Hija għarf iktar mill-bnedmin. U isma' id-djufija ta' Alla! X'inhu? Alla dajjef! Din il-bluwa tas-salib. Dik il-kelma by the way, djufija, taf x'kelmi? Astenes. Jiġifieri jekk ħadajt li dak kien marit anke Alla marit. Id-djufija ta' Alla hija aqwa mill-bnedmin. Dik il-kelma astenes translejtja ta' Mart fil-Vanġeli biex tkun taf. Alla mhux marit. F'daw il-kapitli qed jitkellem fuq djufija. Se jekk inti marit hija forma ta' djufija u għarid jħelsek minnha. Verse 26 jgħidlek, araw x'intom l-aħwa li Alla sejħilkom. Għax mhumiex ħafna fostkom li huma orrif skont il-qis tad-dinja. Araw x'intom qed jgħidlek, ara x'veru int. Mhumiex ħafna setana, mhumiex ħafna nobli, imma Alla għażel in-nies boloħ tad-dinja darba pritka messaġġ jismu l-blaħ tal-Alla. L-insignifikanza tikkwalifikak qoddim Alla, kollox kontra. Tiddiskwalifika tad-dinja, tikkwalifikak f'għajnejn Alla. Ħanispiċċa, għaliex pizza tisirqek. Ara ma jfettillekx. Naf li tajja. Biex ħawat l-orrif għażel id-dajfa
asteness tad-dinja biex iħawwat il-qawwija, għażel il-mistmerra tad-dinja, inti tħossok li int mistmerra, ġanki kulħadd tares lejk l-isfel, jitqażżuk, mara ta' triq, taħseb li issa tant kemm murt ma' nisa li urġiel li Alla ma jistax jirrestawrak, tibqa' tħares lejk nifsek minn dawk l-għajnejn. All things passed away. Tieni Korinti 5:12. Dik biss l-unika rekwirement Alla, ħalli l-passat warajk. Fajnejn Alla tkun verġni. Biex iġib fix-xejl dawk li huma xi ħaġa. Hekk ebda bniedem ma jkun jista' jiftar quddiem Alla minnhom li intom tinsabu fi Kristu Ġesu li sara lina erf minn Alla. Sara lina erf, ġustizzja u fidwa. Biex bħalma hu miktub min jiftaħar ħajjiftaħar fil-mulej. Halleluja. Mela, lest li tinza biex tilbes. Tinza kull forma ta' sinifikanza biex tilbes is-sinifikanza. Ngħidlek irrelevanti nitolbu miegħek, Alla jaħdem meta nitolbu, imma xejn ma jsir mingħajr deċiżjoni. Tibdel il-mod kif tħares. Tikkanċella dak li tkellmu fuqek u tirrealizza li dak miet fil-mamudija. Grazzi Ġesu. Dal-moment nirrealizzaw li l-idea tiegħek aħjar, li l-pjan tiegħek aħjar u b'umiltà mulej naċċettaw dak li inti tara u aħna ma narawx. Ġesu ngħidulek ftiħilna għajnejna aħna naraw mulej. Għax hemm biss nistgħu ngħidu li ikbar dak huwa li umana minn dawk li huma kontra tagħna. Hemm biss nistgħu ngħidu nistgħu nagħmlu kollox fi Kristu li jqawwina. Tolbok Spiritu Santu biex taħdem il-lejla, biex tmiss, biex tfejja, biex teħles u biex iġġib vanġelu ħaj din is-sala u fil-qlub dawk li qed jaraw fil-ħajjiet tagħhom. Turn around kompleti, U-turns. Song tajt għamel post il-Ġesu. This is where I lay me down. Every lie and every doubt. And I'm gonna make room for you. This is my surrender. Il-dawk li tara fuq YouTube ħanajdlek m'hemm xejn aħjar minn Ġesu. Ġesu iġibek minn bniedem insinifikanti għal bniedem sinifikanti. Li bniedem li titħawwad tagħmel 5+4. Bniedem li qatt ma taw kasek għal bniedem li Alla jużak biex titkellem u biex ikellem il-poplu tiegħu. L-insinifikanza tiegħek ma tiddiskwalifikakx quddiem Alla. Alla jifhem il-lingwa tal-qalb jekk b'qalbek tgħidlu għamel xi ħaġa f'ħajti